Lahwa fl-Australja, kull-nar ta' erba' fil-disa' 20 ta' fil-axija fuq Brabta mal incident tal-20 ta' april li l fħajtu l għal-banisa 51 sena wara li ġarra f ta' binja f l-autorita' tal bini u l-kostruzzjoni il-BCA sosnit fis sqarrija kif ir rizulta li fuq is-sit in kwistjoni ma kienem lebda ebda approvati u pendenti maħha u għalda ma kienem lebda permess għal xitib ta' xolijiet. Lanqas ma kienem rapporti li daħlu l autorita għabel l-inċident in kwistjoni. Spjegatu kol kif b tal-inċident fatali fejn ankin ħatret inkjesta maġisterjali jider li l-istruttura tal-fond tinsab f'għada perikoluza u dan jistaj kollum pat fuq residenzi ta' 30 persuni kifu koll dawk li jridu jaċċessaw il-binja biex u u l-investigazzjonijiet neċessarji. Għalda sant l-autorita s-osniet li għamlet talba li l-maġistrati inkwerenti biex tkun autorizzata ċessa s-sid biex jissir il-valutazzjoni neċessarja u t ix iċxol kollu meħteġ biex jitnaħħal periklu fl interess ta' terzi u l-publiku in-ġenerali. Din it-talba fil-fat ġit Għal dan il-għan, l-autorita se qed tingadġa perit, kontratur, site technical officer, bennej licenziat u health and safety officer biex fil-prezenza u taħt sorveljanza tal-espert tekniku maħtur fl-inkjesta twetta dan l-inkarigu.